45 persuna ġew arrestati mill-pulizija wara li nstabu jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna b'mod irregolari. Dawn il-persuni twaffqu waqt kontrolli ta' traffiku koordinati li saru f'numru ta' lokalitajiet fosthom Fraħal Ġdid u f'Bulmarrat. Fi stqarrija mill-pulizija intqal li dawn il-persuni huma mill-Albanija, minn Nepal, mis-Sirja, minn Niġerja, mill-Ghana u mill-Mali. F'dawn l-ispezzjonijiet instabu wkoll żewġ xufiera li kienu qed isuqu mingħajr liċenzja ta' sewqan valida fejn ħarġu wkoll akkużi fil-konfront tagħhom. Intqal li Transport Malta neħħiet ukoll karozzi mit-triq li nstabu mingħajr liċenzja u polza tal-assigurazzjoni. Dan fil-waqt li l-Aġenzija Jobs Plus qed tinvestiga wkoll persuni brabta ma' impjiegi irregolari lil ħaddiema barranin. L-uffiċjali tal-infurzar ta' Transport Malta u l-Pulizija ħarġu wkoll diversi kontravenzjonijiet fil-konfront ta' xufiera brabta ma' nuqqas ta' ħarsien tal-liġijiet ta' traffiku u brabta ma' vetturi li ma kinux konformi mal-liġi. Jassistu f'dawn l-operazzjonijiet kien hemm ukoll uffiċjali mill-Aġenzija għas-Servizzi ta' Detenzjoni u Identità. Intqal il-persuni kollha li nstabu jgħixu fil-pajjiż b'mod irregolari inżammu fiċ-ċentru ta' detenzjoni sakemm jiġu ripatrijati fil-pajjiż ta' oriġinu tagħhom jew f'pajjiż li jistgħu jgħixu fih. Dawn l-ispezzjonijiet huma parti minn ħidma kontinwa mill-awtoritajiet kontra l-abbuż u favur aktar sigurtà.